Il-Gvern mhux mistenni jagħmel ċaqliqiet kbar fil-maniġment tal-Air Malta. Dan sostnih il-Ministru tat-Turiżmu Carmen Ovella meta l-4 wara nofsinhar attenda l-ewwel laqgħa tal-Bord il-ġdid tal-Air Malta. Il-Bord tad-Diretturi ġdid tal-Air Malta inħatar il-ġimgħa l-oħra. Il-Ministru Vella waqt il-laqgħa qal li l-ħidma ta' dan il-Bord ser tkun iffukata fuq il-progress li sar diġà. Saħaq li l-Bord il-ġdid ser jaħdem fuq strateġiji ġodda. Dan il-Bord ser jkun iffukat ukoll fuq il-miri li kienu miftema mal-Unjoni Ewropea rigward il-pjan tal-istrutturar. Ovvjament, illum għandna il-commitments tal-restructuring plan, il-commitments li jridu jitkomplew, commitments li jridu jiġu implementati, ovvjament id-direzzjoni se tkun li priorità se tkun li l-għanijiet u l-miri tal-restructuring plan jiġu implementati. Il-Ministru Vella sostna li l-isfidi li għandha l-Air Malta mhumiex faċli, però bil-kooperazzjoni tal-management u l-ħaddiema dawn l-isfidi jistgħu jingħalbu. Il-Bord il-ġdid tal-Air Malta ser jkun immexxi minn Ray Fenech bħala chairman u ser jkun magħmul minn Joseph Kazan, George Mikallef, Chris Gregg, Eric Fenech Paċ, Karen Buġeja, Joseph Borch u Norman Spiteri. Il-Ministru Vella ringrazzja wkoll il-Bord ta' qabel għal ħidma li wettaq.